لهناك من السما سيحت لي مولايا بيش نيجي عندك هنشوف المكين إزباه من لالا تلني بالفلودو إزباه من ليلنا فريها تطفال لهناك من السما سياه لي مولايا بيش نيجي عندك هنشوف المكين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Ejjew niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Mulej fit-tifkira ta' San Pawl Miki li fl-imkien ma' sħabu ġew msalbin biex ħadu l-martirju. Ħuti, ejjew narfu l-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emin billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu. U Alla qawwa tal-Qaddisin, inti oġbok it-tella fis-sema lill-martri San Pawl Miki u sħabu billi jieħdu l-mewt fuq is-salib. Għatina l-għajnuna tat-talb tagħhom biex nżommu qawwijin u sħaħ sal-aħħar fil-fidi li aħna nistqarru bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Bħalma jinażel il-grass mis-sagrifiċċju ta' slim, hekk ukoll inażel David min ulied Iżrael. Kien jilgħab bl-iljuni bħalli kieku gidin u bl-orsijiet bħalli kieku ħrief mill-merħla. F'żożitu ma qatx ġgant u neħħajb minn fuq il-poplu meta rafa' idu bċaka bl-iżbandola u tefa' fl-art il-gburija ta' Ġulija. Għax sejjaħ lill-Mulej, lill-Loli u taħ is-saħħa tidu l-emenija biex joqtol bniedem ta' ħila għall-ġlied. Ħajolli l-qawwa tal-poplu tiegħu. Hekk tawh glorja għal 10,000 u faħruh huma jbirku l-Mulej meta tawh il-kuruna tal-glorja, għax qeret l-edewwa ta' madwaru u ġieb fix-xejn il-Filistin li kienu kontrih u farrak il-qawwa tagħhom sal-lum. F'kull ma għamel ratħaj lill-Qaddis, lill-Loli bi kliem tal-glorja u għanna b'qalbu kollha u ħab lil dak li jagħmlu. U qiegħed għajnejja quddiem l-artal biex iħollu leħinhom f'melodija ħelwa. Il-festi tagħhom il-ġmielthom u sebbaħhom għall-aħħar iż-żminijiet biex hekk jingħata t-tifħir l-isem Qaddis ta' Alla sa minn filgħodu jidwilana fit-tempju. Il-Mulej neħħilu dnubietu u għollilu għal dejjem qawwietu u għamel miegħu patt ta' slaten u taħt tron tal-glorja f'Iżrael. Il-kelma tal-Mulej.
Ngħidu flimkien ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Salvazzjoni. Dritta it-triq ta' Alla, safja il-kelma tal-mulej. Tarka huwa Alla għal kull min jiskem fih. Ikun imfaħħar Alla is-salvazzjoni tiegħi. Ħaj il-mulej imbirek u l-blata tiegħi. Ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Għalhekk infaħrek fost il-ġnus mulej u nanni t-tifħir ta' ismek. Ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U jkabbar ir-reb lis-sultan tiegħu, juri mħabtu mal-midluk tiegħu, ma' David u nislu għal dejjem. Ikun imfaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħinja dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frod billi jżommu sħiħ. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien is-Sultan Erodi sama b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba f'hekk li s-setat tal-mirakli qed jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija, oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sama bih qal Ġwanni l-Battista li jien qtajtlu rasu u qam mill-imwiet. Għax Erodi stess li bat jarresta l-Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba f'Erodja mart ħuh Filippu għax kien iżżewwiġha hu. Għax Ġwanni l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżommient dik il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu, imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu. U biex iħarsu mill-għawġ kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela jasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, il-fizzjali l-għolja, lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u għoġbot l-Erodi u l-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni u qalilha u ħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi l-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbitha dik. Malajr reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan talbitu qaltlu rridek issa stess tatini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma ridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat għal soldat ta' madwaru u ordnalu li jaqtowlu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs, imbagħad ġaba fuq platt u ta' t-tfajla u t-tfajla ta' l-omma. Meta d-disċipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif ikun il-bniedem li f'qalbu ikun hemm Alla u l-imħabba tiegħu, kif tinduna? Illum il-kelma tal-Alla l-Iskrittura poġġiet quddiem għajnejna. Tnemm in-nies mill-ktieb ta' bin Sirak jew bin Sirak lis-Sultan David. David li kien kapaċi jimmansa sitwazzjonijiet mill-iktar diffiċli.
David li qudiem il-qawwa tal-Filistin ta' Sansun kien kapaċi jirbaħ. Mnejn ġiba dik il-qawwa? Mnejn ġiet? Għandna kelma fejn huwa jgħid għandna b'qalbu lill-Alla għal dak kollu li kien qed jagħmel miegħu. Hija til-qalb tiegħu fix-xewqa ta' Alla. Kien isebbaħ lill-Alla, imur jitlob fit-tempju kemm filgħodu u kemm filgħaxija. Mnejn ġaba l-qawwa jekk mhux mit-talb? Mnejn ġab il-qawwa ta' bniedem sultan midluk magħżul minn Alla minkejja li kien għadu żgħir? Mnejn ġaba dik il-qawwa? Mill-għaqda tiegħu mal-Alla. Nafu kemm ir-re David kien jitlob partikolarment bit-talb tas-salmi. Għandna 150 salm illi fihom it-talbiet ta' kif il-qalb tesprimi ruħha quddiem Alla. U mbagħad il-Vanġelu. Jekk l-ewwel qari faħħar il-David, il-Vanġelu jurina min għal-liġi tal-Alla ma qatx jibża aqqas li jiġi martirizzat. Qed ngħid għal San Ġwann il-Battista. X'kienet il-kwistjoni ma' San Ġwann il-Battista? Qegħdin fil-palazz ta' Erodi. U San Ġwann il-Battista li kien dak li qed juri l-Ġesu ma kienx joqgħod idur mal-lewża, kien ċaru tont. Int qed tikser il-liġi tal-Alla. Il-min qed tgħidha? Lill-bidwi? Lil min qed tgħidha din? Qed jgħidha lis-sultan. Erodi, int ħadt il-mara li mhix tiegħek. Erodi kien joqgħod jaħseb. Erodija kienet tgħidlu siktu, waqfu, għax qed iniggżlek il-kuxjenza. U ġiet il-berdej tat-tifla. X'se titlobni? Tista' titlobni biċċa sewwa mis-saltna. Omma tafx qaltilha, ara kif dnub iġib dnub. Ara kif dnub u min qiegħed fid-dnub jista' jwassal għal dnub biex minn għalih jgħid tixturu, jgħid dnubu. Kemm għandna minn dan. X'ħad titlobni? Rigal irrid nagħtik. L-importanti nsiktuh ras Ġwann il-Battista fuq platt. Ġwann il-Battista difnuh, imma l-eżempju tiegħu, ix-xhieda tiegħu u l-pritka tiegħu ma mitietx. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew issa nresqu lil Mulej it-talb bl-interċessjoni ta' San Pawl Miki, martri u sħabu. Hekk nitolbu għall-Knisja kollha, il-Papa Ljun, hekk nitolbu llum fil-jum tal-ġimgħa li fih niftakru fis-salib ta' Ġesu, fil-passjoni, il-mewt tiegħu, biex ħadd ma jaqta' qalbu mis-salvazzjoni, mill-fidwa li Ġesu tagħna bis-salib tiegħu. Nitolbu. Il-jum tal-ġimgħa minn dan is-santwarju il-Madonna qaltilna ftakru fil-pjaga l-moħbija. Għandkom pjagi moħbijin li Alla biss bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu jista' jfejjaq. Nitolbu, ismana. Tolbu għall-eżistana mejtin, l-aktar dawk li qed nofrulhom dil-qudiesa, dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, l-erwieħ mill-bnedmin abbandonati biex il-Mulej jagħtihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu. Ħanitlob għalik li qed titlob magħna mid-dar, illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar ejjew nersqu għall-qrar kif imdorrijin nagħmlu kull ewwel ġimgħa tax-xahar, l-iktar dawk li qed jagħmlu d-disa' ġimgħat tal-qalb ta' Ġesu, kif Ġesu stess wiegħed il-Santa Margherita Marija Alacoque. Irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Issa fis-sija tal-mewt tagħna.
Nofru lek bir Allah, dal-ħobstant misju. Nofru lek dal-kalċi, frott lene masu. Min qalbna nofruhom berikom Bifġisem jitbidlu u f'dem il-fettes. Nofru lek dan moħna biex jaħseb bisfik. Nofru lek din qalbna biex tgħix bis-sali. Din ruħna u ġisimna bemilna natu biex dejjem u f'kollox nurruk li nħobbu. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier l-offerta li qed nagħmlulek fit-tifkira tal-martri San Pawl Miki u sħabu li salbuh biex jagħti stqarrija kbira ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, għax San Pawl Miki ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef, issaħħaħ il-minu nieqes mill-ħila u jkun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Fissem il-mulej osanna fl-oli tasmi. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Nancy Karwana, il-mejtin tal-familja Karwana,
għamel li kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek, jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim l-għaqda li jintrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Mulej Ġesu għamel li jitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu il-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġieħ li jixraq lek natuk għal-bħanina li tader li taħfer kif ħabbejtna nixtieq u nħobbuk qalbi mqazza ta' Ġesu li berikt it-tfal xkejkni kebbes fina n-nar ta' mħabtek zomna miegħek imħadni biex tifdina min jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt int li taxxa is-sema biġmielek ta' suritna
imqazzata Ġesu, liberik titfaċkejkni, kebbes fina nar ta' ħabtek, zomna mijak ħadni. Kem kantajna innu sabiħ din l-ewwel ġimgħa tax-xahar, qalb imqazza ta' Ġesu kebbes fina in-nar tal-imħabba tiegħek. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu u Alla inti tajtna dawl fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martri San Pawl Miki u sħabu bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek. Amen li aħna nżommu fidili lejn Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Wara li ngħidu 3 Ave Marijiet għal bżonnijiet tiegħek u tiegħek u ta' dawk in-nies li talbuna jew intom li qed issegwuna titolbu magħna mid-dar minn minkom irid mhux bil-fors se mmorru fuq il-qabar fejn hemm karm nigrima. Imma fuq kollox Franġisk Portelli minn minkom jista' jiġi ninġabru kif qed nagħmlu f'dawn il-ġranet għax din hija l-ġimgħa li fiha qed infakru l-100 sena, l-ewwel 100 sena mill-mewt ta' dan l-Apostlu tal-pjaga l-moħbija, messaġġ kbir. U għalhekk il-lejla fis-6:30 rib il-kappella ħajkun hemm il-qudiesa b'talba għall-fejqan. Il-lejla fis-6:30 hawnhekk. Għada u din hija l-istedina għalik fit-3:30 kif tridu tkunu tafu iktar. X'messaġġ kbir il-Madonna ta' Pinu avdat f'idejn Franġisk Portelli il-pjaga l-moħbija ejjew dik is-1:30 jiftaħ l-isqof u mbagħad se jkun hemm riflessjonijiet dwar dawk in-nies illi fis-santwarju jien u int qed niġu bil-pjagi l-moħbija. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġejt quddiemek nitlob, qalbi kollha tama fik, f'dan il-jum tant sabiħ b'imħabbti rrid nagħtik. Te
ħalli ngħidu flimkien it-talba tal-pjaga l-moħbija. Il-Madonna ħallitlu messaġġ kbir. U aħna qegħdin nieħdu l-opportunità biex inxerdu din id-devozzjoni. Hekk importanti nkunu nafu l-Madonna x'qalet u x'talbet hawnhekk. U għalhekk ħanitlob għalikom bl-interċessjoni tal-pjaga l-moħbija. Ngħidu flimkien. O Ġesu l-aktar maħbub, ħaruf twajjeb tal jiena msejken midneb, insellem u l-qim il-pjaga l-iktar qaddisa ta' spaltek li fuqa interfajt is-salib tqil tiegħek u ċartet il-ġismek u neżżet li l-għadmek biex hekk ġalitek dbati wisq aktar minn kull ġerħa oħra tal-ġisem imqaddes tiegħek. Jien nadurak, o Ġesu, fid-dbatija tiegħek, infaħrek u niglorifikak u rodlok ħajr għal din il-pjaga wisq qaddisa u ta' dbatija. U nitolbok biex għal merti ta' dak l-uġiem wisq kbir u tat-tabija ħarxa tas-salib tqil tiegħek tħenna lija midneb taħfirli d-nubi mejta u venjali kollha u tmexxini lejn is-sema mit-triq tas-salib tiegħek. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tridin kif fis-semek da fl-ard. Fiskiet nagħmlu talba hawnhekk ħdejn il-fdalijiet ta' dawn it-tnejn min-nies li l-Madonna għażlet Carni Green, Franġisk Portelli biex iwasslu dawn il-messaġġ. Il-mulej magħkom bl-interċessjoni ta' Donna ta' Pinu iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.